Din mhix sena ordinarja, dan mhux budget ordinarju, il-pandemija qed tkompli tħalli erda madwar id-dinja, aktar ħajjiet qed jintilfu u l-ispiża ekonomika qed tikber, għalhekk għandna bżonn budget li jagħti tweġibiet u li joffri ekonomija li taħdem għan-nies. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'artiklu li der fit-Times of Malta fejn spjega li s-sitwazzjoni internazzjonali irriflessa wkoll f'pajjiżna b'ekonomija li jiddipendenti ħafna fuq it-turiżmu, l-ospitalità u l-akkomodazzjoni, il-konsegwenzi ekonomiċi fuq Malta kienu sinifikanti. Bernard Grech fakkar li l-ekonomija llum tinsab medda wkoll mill-prospett tar-riżultat tar-rapport Manival, riżultat tal-ħsara fir-reputazzjoni li kkawża l-Gvern Laburista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista enfasizza fuq il-bżonn li jitnieda pjan nazzjonali speċifiku biex jissalvagwardja l-eluf ta' impjiegi u l-futur ta' tant studenti li jiddependu fuq reputazzjoni ta' Malta. U saħaq li wasal iż-żmien li nirriflettu u naħsbu minn ġdid il-modell ekonomiku tagħna, wasal iż-żmien li nibdew nibnu l-ekonomija ta' għada illum. Filwaqt li jirrikonoxxa l-pakketti ta' stimolu fiskali mnedija mill-Gvern fix-xhur li għaddew, Bernard Grech saħaq li jinsab konvent li hekk kif nidħlu fl-2021 aktar setturi ekonomiċi se jkunu jeħtieġu pakketti addizzjonali iżda fl-istess waqt iridu nkunu preparati mill-lum għal meta jgħaddi l-virus. Bernard Grech saħaq li fil-pre-budget document tal-Partit Nazzjonalista dawn il-punti kienu kollha konsidrati. Fl-artiklu li der fit-Times, il-kap tal-Partit Nazzjonalista ta' dettalji ta' dan id-dokument u stieden lill-Gvern biex jagħmel użu minnu għal ġid tal-poplu Malti u Awċi. Il-pilastri tal-Partit Nazzjonalista huma ċari: diversifikazzjoni u trasformazzjoni, diġitalizzazzjoni, żvilupp fl-edukazzjoni u talent, tiġdid ekoloġiku u tmexxija bħala governanza. Bernard Grech saħaq li fix-xhur li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jespandi ħafna iktar fuq dawn il-pilastri ekonomiċi.